Nhar il-Ħadd li ġej mill-11 ta' filgħodu il quddiem Monte Cristo f'Ħal-Farruġ ser jinbidel f'destinazzjoni li fiha se jkun hemm divertiment għall-familja kollha. Dan għaliex il-kumpanija ċellulari ta' One Red Touch Phone ser tkun qed torganizza The Red Touch Phone Family Day. Ġurnata ta' attivitajiet, wirjiet tradizzjonali, kant, ikel u xorb kif ukoll rebħ ta' bosta regali. Se jkun hemm ukoll spettaklu ta' kant permezz ta' unplugged sessions mill-kantanti Tiziana Calleja, Glenn Vella, Floren u Johnny Cash. Bħalissa l-preparamenti għal The Red Touch Family Day għaddejjin fl-aqwa tagħhom. Aħna l-appelli tagħna biex il-familji Maltin u Għawċin jinaqdu magħna nhar il-Ħadd li ġej festa għall-familja kollha, festa ta' tradizzjoni, festa ta' rigali, festa tfal, festa għal dawk kollha li ser ikunu qegħdin jattendu nhar il-Ħadd li ġej mill-11 ta' filgħodu l quddiem f'Monte Cristo Wine Vaults Ħal-Farruġ. Apparti dan ser ikollna wkoll diversi inċentivi għal dawk kollha li ser ikunu qegħdin jinaqdu ma' Red Touch Phone fil-ġurnata ta' nhar il-Ħadd. Għat-tfal se jkun hemm animaturi, face painting u anke ice ring. Matul il-jum il-mexxej laburista Joseph Muscat u Martu Michel se jkunu qed jattendu għal din l-attività. Id-dħul huwa b'xejn.